Sepulkru li għandu kważi 150 sena se jerġa' jiżżanżan fil-Knisja tad-Dominikani Rabat wara nuqqas ta' 35 sena. Net News żar il-kunvent tad-Dominikani fejn għaddejjin it-tħejjijiet biex dan is-sepulkru antik tal-Injam jerġa' jintrama wara 35 sena merfuħ fuq ir-raffijiet tal-kunvent. L-aħħar li s-sepulkru ntrama kien fl-1982. Wara dik is-sena, is-sepulkru ntesa' u tattab 10 trap. Kien biss 4 snin ilu wara aktar minn 30 sena merfuħ fid-dlam meta f'moħħ Patri Joseph Zara bdiet tberren l-idea li s-sepulkru jerġa' jingħata l-ġieħ li jistħoqlu. Patrimonju li għandu huwa din il-kappella tal-art ta' ripożizzjoni u għal daqstant imbagħad żviluppat l-idea li la darba ma joqgħodx kollu ġo sala li tkun mużew. Edna li ngawdu xi ħaġa minnu din is-sena tal-anqas fil-Knisja għal 5 xirka li ġejja. Għalkemm il-biċċiet tas-sepulkru kellhom bżonn tindifa sew, ma kienx hemm bżonn ta' rtokki jew restawr għax il-biċċiet baqgħu preservati tajjeb. Grazzi tal-Alla sibna għajnuna, għandna 4-6 irġiel li qed jiġu jgħinuna u allura imħeġġin ħafna, ħeġġew lilna wara se nibqgħu għaddejjin. Dawn ir-ritratti antiki jiġdu l-kobor tas-sepulkru meta armat kollu. Minħabba l-ispazju meħtieġ biex jintrama kollu ġie deċiż illi tintrama parti biss mis-sepulkru u Patri Zara jispjega għaliex. Ir-raġuni propja hija li l-faċċata kienet tieħu kważi sa kwart tal-korsija wkoll u minħabba l-ammont ta' nies li jattendu grazzi Alla għall-liturġija tagħna hawnhekk, speċi preferew li ma nneħħux bankijiet mill-Knisja titneħħi iktar minn 10 bankijiet minn qudiemu biex in-nies ikunu jistgħu joqogħdu għax fl-aħħar mill-aħħar dan veru patrimonju arti, però tafu intom il-liturġija tiswa ħafna iktar minn armar li jista' jkollna. Is-sepulkru kien imbena minn Giuseppe De Celis fl-1872 u dan tiġdu skrittura oriġinali fuq id-dar ta' waħda mill-biċċiet tas-sepulkru. Il-kapsula tal-Ewkaristija li hija parti mis-sepulkru l-oriġinali hija l-unika biċċa li baqgħet tintrama kull sena. Din is-sena, il-kapsula terġa' tintrama fl-ambjent oriġinali tagħha, is-sepulkru antik tal-1872.